Bernard Gregg ħeba li lura fl-2018 kien qed jiġi investigat minn istituzzjoni ta' kontra l-frodi fit-taxxa wara li nstabu numru ta' irregolaritajiet. Dan hekk kif One News kien staqsih jekk kien hemm xi investigazzjoni fuqu f'dawn l-aħħar snin. Madankollu Bernard Gregg dakinhar prova jaħbi din l-investigazzjoni li kienet uriet kif huwa kellu ma' 43,000 euro fit-dħul mhux iddikjarat. Dr. Gregg, tikkonferma jekk kienx hemm investigazzjoni fuqek mid-Dipartiment tat-Taxxa fl-aħħar snin? Nikkonferma illi jien għandi ċertifikat mill-Dipartiment tat-Taxxa li juri li m'għandi ebda pendenzi. Imma tikkonferma jekk kienx hemm investigazzjoni fuqek. Il-mistoqsija nikkonferma illi għandi ċertifikat illi juri li taħrab il-mistoqsija ġifieri. Qed taħrab il-mistoqsija. Fil-jum tal-erba' it-Times irrapportat li Bernard Gregg kien investigat minn istituzzjoni ta' kontra l-frodi fit-taxxa wara li nstabu numru ta' irregolaritajiet u ordnawlu jħallas 17,000 euro f'pendenzi ma' tal-VAT. Dan il-ħlas f'pendenzi ma' tal-VAT kien każ separat minn pendenzi oħra li kellu ma' tat-taxxa. Huwa kien imwissi minn tat-taxxa li kellu ħafna pendenzi fi ħlasijiet li jmorru lura saħansitra l-12 sena. Fil-fatt il-kandidat tal-Establishment Nazzjonalista ħallas ma' 30,000 euro fi ħlasijiet f'taxxa pendenti wara li wera l-interess li jikkontesta għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Xi ħaġa li meta kien mistoqsi fuqha wkoll waqt li beda jxejjer iċ-ċertifikat li jikkonferma dan kollu f'wiċċ il-ġurnalist u għal darb'oħra kien evażiv u skomdu. Dr. Gregg, dak iċ-ċertifikat li jurejt waqt l-intervista. Dak ġibtu wara li ħallas lilu feżat qabel tħall biex issir kap tal-partit. Ma tridux iċ-ċertifikat? Ma tridux. Mistoqsija oħra. Ġibtu wara li jiena ċedejt id-dritt tiegħi bħala ċittadin illi ma nħallas penali u imax. L-awditjar li sar fuq Bernard Gregg sab li bħala avukat Gregg ma kellux kont bankarju separat li fih jitfal flus li jaqla mill-professjoni u għalhekk għamilha diffiċli sabiex l-awtoritajiet jintraċċaw l-ammonti propja ta' flus li kien jaqla. Għal dan huwa ma setax jispjega d-depożiti kollha iżda qal li fil-kont tal-bank daħlu xi flus minn xogħol ekstra kurrikulari li għamlet martu fl-iskola fejn taħdem.